L-interess tal-pajjiż huwa dan li jnebbaħ il-ħidma tal-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. Alfred Sant tkellem dwar dan meta kien mistoqsi dwar x'tinvolvi l-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew. Tinvolvi l-aktar xogħol li għandu x'jaqsam ma' kif tikkoordina il-pożizzjonijiet u l-ħidma tal-delegazzjoni tagħna fih dan il-grupp politiku, l-familja politika jgħidu hawnhekk tas-Soċjalisti u Demokratiċi fejn nitqasmu bejnietna fid-diversi kummissjonijiet illi bihom jaħdem il-Parlament, kumitati jgħidulhom. Kull kumitat jiddilja jitratta b'aspetti differenti. U allura hemmhekk jiġu postjati mbagħad il-membri tad-delegazzjoni skont l-interess tagħhom u kollox ukoll skont l-interess tal-pajjiż. Alfred Sant irrefera diskussjonijiet li kien hemm qabel intażlu l-kumitati li fihom qed jaħdmu l-Ewroparlamentari Maltin. Hemm evidentement mbagħad ċerta tensjoni bejn il-delegazzjonijiet il-kbar u d-delegazzjonijiet iż-żgħar. Fis-sens id-delegazzjonijiet il-kbar jippretendu kollox għalihom. Allora hemmhekk kellna ftit ta' diskussjonijiet jaħarqu mhux ħażin. Kienet interessanti, mbagħad bdew il-plenarji ġifieri meta jiltaqa' l-Parlament kollu fi Strasburgu mhux fi Brussell. Sant għażel li jipparteċipa fil-Kumitat Ekonomiku tal-Parlament Ewropew. Net huwa kumitat illi huwa ta' interess u rilevanza kbira għal pajjiżna għax jitratta affarijiet ta' żvilupp ekonomiku, żvilupp monetarju f'diversi oqsma. Minn hemm nkunu nistgħu nissorveljaw, nimmonitorjaw x'inhu għaddej li jista' jaffettwana u f'ħidma bi sħab ma' rappreżentanti tal-Gvern Malti, ma' rappreżentanti tal-soċjetà ċivili, nkunu nistgħu nikkoordinaw ir-risposta tagħna biex taffettwa tajjeb u tirrispondi tajjeb għal kif nistgħu nitlaqtu minn dawk l-iżviluppi li jgħaddu tal-liġijiet u regolamenti li jistgħu jgħaddu lill-Kumitat Ekonomiku li qiegħed fih. Intant kif iltqajna ma' Sant ftit wara l-approvazzjoni ta' Juncker bħala President tal-Kummissjoni Ewropea, staqsejna dwar din il-ħatra. Għandu sfida kbira li jagħti ħajja ġdida lill-Unjoni Ewropea fil-interess li tista' tqajjem fost in-nazzjonijiet Ewropej. L-elezzjonijiet Ewropej ta' Mejju li għadda f'ħafna pajjiżi wara nuqqas ta' interess, apatija u anke wkoll oppożizzjoni kbira għal ċerti politika ta' awsterità li tmexxiet bil-barka tal-Unjoni Ewropea.